Joseph Muscat fakkar fir-riforma tal-MEPA li Lawrence Gonzi kien wiegħed lura fl-2008. Din is-suppost riforma iżda kienet falliment u waslet biex f'din l-awtorità teżisti sitwazzjoni fermar minn kif kienet 5 snin ilu. Fl-aħħar 5 snin, spjega l-mexxej Laburista, is-sistema burokratika fil-MEPA marret il-baħar. Aħna ninsabu kommessi illi nindirizzaw din is-sitwazzjoni. Ninsabu kommessi billi immorru għal bidliet illi ikunu grounded, ikunu qegħdin maħsuba f'livell ta' policies, f'livell ta' approaches illi jeżistu f'pajjiżi oħra Ewropej. Joseph Muscat tkellem dwar il-benefiċċji li se ġġib il-proposta li gvern ġdid jissepara l-funzjonijiet tal-ambjent u l-ippjanar u li jinħolqu żewġ awtoritajiet separati, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u l-Awtorità għall-Ippjanar u Żvilupp Sostenibbli. Qal li l-proposta li jkun hemm separazzjonijiet tal-funzjonijiet tal-ambjent u l-ippjanar ġiet imbuttata minn għaqdiet bħal Nature Trust u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi. Permezz ta' din ir-riforma ewlenija se naslu għal bilanċ aħjar bejn il-konservazzjoni u tħares tal-ambjent kif ukoll żvilupp responsabbli. Ir-riforma għandha twassal għal tnaqqis fil-burokrazija u tnaqqis sinifikanti fil-proċessar amministrattiv u fl-istennija. F'dan il-proċess se jkunu salvagwardjati l-impjiegi kollha tal-ħaddiema tal-MEPA u tal-Awtorità tar-Riżorsi. Joseph Muscat qal li gvern ġdid bil-proposti tiegħu se jagħti wkoll leħen qawwi lill-kunsilli lokali permezz ta' vot meta jittieħdu deċiżjonijiet dwar applikazzjonijiet fil-lokalitajiet tagħhom. Il-kunsill lokali, u qed nkunu ċari ħafna, mhux qegħdin ngħidu rappreżentant tal-kunsilli lokali kollha, imma jekk proġett ħajsir f'Ħallqormi, il-kunsill lokali ta' Ħallqormi ikollu id-dritt li jew ikun is-sindku jew wieħed mill-kunsilliera jew espert illi jinnomina il-kunsill lokali illi ipoġġi fuq il-bord tal-MEPA dwar dak il-każ partikolari u jkollu dritt ta' vot. Il-mexxej Laburista fakkar kif minkejja li l-gvern olla t-tariffi tal-MEPA, din l-awtorità xorta baqgħet dipendenti fuq is-sussidji, fejn is-sena l-oħra biss ingħatat sussidju ta' 4 miljun euro. Min-naħa tiegħu gvern ġdid jirrevedi t-tariffi tal-MEPA biex isiru aktar realistiċi u sostenibbli. Qegħdin nirrikonoxxu wkoll il-fatt li llum il-ġurnata parti mill-problemi illi inġabu fuq il-qasam tal-ippjanar kien il-mod haphazard illi bih il-gvern olla b'mod sproporzjonat it-tariffi tal-MEPA. Joseph Muscat qal li l-proposti li ppreżenta l-Partit Laburista għar-riforma vera fil-MEPA juru kif pajjiżna jista' jkun effettiv fl-oqsma tal-ippjanar u l-ambjent, fl-istess waqt li jagħti serħan il-moħħ lil ħaddiema u lill professjonisti f'dawn l-oqsma. Mistoqsi dwar il-kwistjoni tal-armir, il-mexxej Laburista qal li dan huwa każ differenti minn każijiet oħra u gvern ġdid ikun kommess li jsib soluzzjoni li tagħmel ġustizzja ma' kulħadd.